Waslu fl-aqwa tagħhom il-preparamenti sabiex fl-4 ta' Deċembru li ġej tiftaħ drive-thru li se jkun f'pajjiżna żmien il-miliet bit-tema The Magical Illuminated Trail. Din l-attività mistejna tkun waħda unika żmien il-festi bidħul minna se jmur għal Malta Community Chest Fund. Dak illi qed jissejjaħ Magical Trail se jsir f'Ġampula Fields u wieħed se jkun jista' jgawdi attrazzjonijiet għall-familja kollha mill-kumdità tal-karozza. Kollox b'rispett sħiħ lejn il-miżuri imposti mill-awtoritajiet tas-saħħa. Fil-fatt kulħadd se jkun jista' jesperjenza din drive-thru mingħajr il-bżonn li jinżel mill-vettura tiegħu għaliex l-istrutturi li se jkun hemm fil-post se jkunu viċin ferm biex joffru opportunità unika f'dan il-villaġġ bi strutturi mill-isbaħ. Din l-attività se tkun qed tittella f'pajjiżna l-ewwel darba. Iż-żona kollha se tiġi mibdula f'park uniku fejn se jkun hemm xi ħaġa l-gosti ta' kulħadd minn tfal sa adulti. Ma joqsux ukoll dwal mużika u atmosfera mill-aqwa żmien il-festi. Din id-drive-thru se tibqa' miftuħa sal-10 ta' Jannar.